Inħobb nitlob. Meta nara l-fjuri, nara l-asafar, il-ħut, il-frott, il-baħar, is-sema, ix-xemx, il-qamar, niftakar li dawn għamilhom kollha il-Mulej. Għamilhom għalija wkoll biex noqgħod inħares lejhom u nieħu pjaċir bihom. U ngħidlu kemm ħabbejtni li tajtni dawn l-affarijiet kollha u kemm taf tagħmel affarijiet sbieħ. Grazzi. Lil-Mulej jien ngħidlu grazzi kull filgħodu meta niftaħ għajnejja u nrott is-salib. Bil-lejl inkun irqatt għax ikun dalam u barra ma jkun hemm ħadd. Kif inqum meta jsir filgħodu, l-asafar jibdew isaffru u n-nies joħorġu fit-triq. Min joħroġ biex jixtri, min ikun sejjer għax-xogħol, min biex imur ħdejn il-baħar meta jkun is-sajf, jew imur fejn hemm il-ħaxix u l-fjuri meta ma tkunx is-sħana. Huwa l-Mulej li kuljum jagħtihom is-saħħa? Jien ngħidlu grazzi lill-Mulej talli qed jagħmel lil ħafna nies ferħanin. Mingħajr il-Mulej ma jistgħux jiċċaqalqu, jimxu, jitkellmu, jaraw jew jisimgħu. Nitlob ukoll meta f'nofsinhar noqogħdu madwar il-mejda biex niklu. L-ikel hu tajolna u ngħidlu grazzi filwaqt li nitlob għal dawk il-foqra li m'għandhomx x'jieklu bħalna. Meta niġi biex norqod, ngħidlu x'għamilt minn filgħodu u dan għax hu tani ġurnata oħra li fiha stajt nimxi, nilgħab, nistudja u nagħmel ħafna affarijiet oħra. Mulej, inti qiegħed ħdejja, tindukrani. Grazzi talli inti tant tħobbni u tieħu ħsiebi.